L-Uffiċċju tal-Prim Ministru qed jirrifjuta li jippubblika l-kuntratt tax-xogħol ta' Neville Gafà. Bir-raġuni tkun li l-grad tal-paga tiegħu mhux għoli biżżejjed biex ikun ġustifikat il-pubblikazzjoni tal-kuntratt. B'hekk wara xhur sħaħ il-poplu Malti għadu flama dwar x'inhu eżatt ix-xogħol li jagħmel Gafà fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru u kif inhu involut ma' Libja. U taħwit ikompli jirrenjek kif mument minnhom Gafà qal li mar il-Libja fuq safar personali. Iżda fl-istess waqt sostna li waqt l-istess safra u kien qed jirrappreżenta lill-Prim Ministru f'laqgħat ma' uffiċjali tal-Gvern Libjan. Madankollu l-Uffiċċju tal-Prim Ministru kien irrifjuta li jgħid li Gafà kien qiegħed hemm minħabba din ir-raġuni. Dan kollu ħareġ fil-Gazzetta The Times of Malta meta sar kuntatt mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Meta oriġinarjament kienu talbu l-kuntratt ta' Gafà ma kienx ingħatalhom bi skuża li d-dettalji tiegħu kienu ħarġu fil-Parlament. Madankollu dettalji bħas-salarju u deskrizzjoni ta' x'inhu l-irwol eżatt tiegħu ma kinux intqalu. Bi skuża oħra huma kienu qalu li l-kuntratt mhux se jingħata minħabba informazzjoni personali. Meta mistoqsi mill-ġurnalisti, Muscat kien sostna li ma jistax jagħti informazzjoni dwar ix-xogħol ta' Neville Gafà minħabba li ma kellux id-dettalji f'idejh dak il-ħin. Dan kollu juri li Joseph Muscat m'għandux idea ta' x'jagħmlu l-ħaddiema fl-uffiċċju tiegħu, anke minkejja li Gafà ilu jaħdem hemm għal dawn l-aħħar 7 xhur. Neville Gafà ilu figura ċentrali fil-Partit Laburista huwa parti miċ-ċirku ta' nies magħrufa li jkunu qrib ferm ta' Keith Schembri, iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Gafà kien implikat fl-iskandlu tal-viżas mediċi li n-numru ta' refuġjati Libjani fejn eventwalment kien tkeċċa mill-Ministeru tas-Saħħa.